Fi Pjazza San George propju fejn 50 sen ilu l-ewwel President ta' Malta Serent Nimamo sellem għall-ewwel darba lil poplu Malti bħala President tar-Repubblika, kollox jinsab lest biex jintlaħal ufol ta' ċelebrazzjonijiet li se jimmarkaw dan l-anniversarju importanti. Dan il-pjazza li kienet l-isfond tal dan il-mument kruċjali fl-istorja ta' pajjiżna se terġa' għal darba oħra tingħata l-ħajja, hekk kif nofs seklu wara se tkun l-isfond tal-spettaklu li ġie mħejji u li se jirrakkonta l-istorja ta' Malta u l-poplu tagħha. B'aktar minn 400 persuna se jkunu parti minn dan l-spettaklu bejn produzzjoni u artisti. Konferenza tal-aħbarijiet fi Pjazza San George tabru d-dettalji ta' dan l-ispettaklu audiovisiv li se jkun qed jittella fuq 3 ijiem bejn it-13 u l-15 ta' Diċembru u li tħul għalih huwa bla ħlas. Tul dawn l-aħħar ġimgħat permezz tal-kampanja l-Istorja Int ingħatat dimensjoni personali u umana lil din il-festa u dan sar permezz ta' uċuħ differenti minn diversi aspetti u setturi tas-soċjetà. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għal kif dan l-ispettaklu bl-isem tal-Istorja Aħna se jagħti ġieħ uniku lejn il-passat tagħna mill-bidu ta' żminijiet sal-ġurnata tal-lum. Se neżebixxu t-talent Malti u għawċi kif ukoll se naraw il-Maltin x'jafu jagħmlu, x'kapaċi jagħmlu ċelebrazzjonijiet li żgur se jibqgħu msemmija għas-sin li ġejjin. Però hija wkoll opportunità li nirriflettu mhux biss fuq il-50 sena li għaddew, fuq x'ġara 50 sena ilu ma fejn irridu nieħdu dan il-pajjiż, fejn irridu li Malta tkompli timxi l qudiem li hu żguru li meta l-poplu Malti wawċi jkun maqut, kull sfida kapaċi jelibha. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta Aron Zara għal kif il-kampanja intensiva ta' informazzjoni dwar dan il-jum storiku ħalliet il-frott mixtieq. 3 ijiem ta' festa fil-lokalità tal-Belt Valletta fejn qegħdin f'din il-pjazza Pjazza San George. Il-50 sena ilu Serent Nimamo bħala l-ewwel President tal-Istat Malti ħareġ mill-gallerija jsellem il-pubbliku. Allura dik kienet ir-raġuni li l-attivitajiet se jduru kollha kemm huma ma' Pjazza San George. Aktar milli se jiġu jieħdu gost il-pubbliku Malti wawċi matul dawn it-3 ijiem b'dak li hawn preparat se jkunu qegħdin jieħdu magħhom esperjenza mill-aktar sabiħa. Franza Ġus, kap eżekuttiv tal-istess entità kulturali, tenna li permezz ta' dan l-avveniment Festivals Malta tinsab impenjata li minbarra li tiċċelebra l-50 anniversarju minn Malta Repubblika tagħti pjattaforma biex jitwassal is-sinifikat ta' dan il-jum tant importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Iċ-ċermen tal-Festi Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali li Gawċi qal li dan l-ispettaklu se jkun il-qofol ta' kampanja edukattiva li ġiet varata ftit jimilu fl-okkażjoni tal-50 anniversarju tar-Repubblika bis-sem ta' bosta individwi Maltin Għawċin u anka persuni li jagħmlu minn Malta id-dar tagħhom. Dan fil-waqt li se jitqassam ktib speċjali fl-iskejjel biex iwassal għal għarfien ġdid dwar Malta Repubblika. Fl-aħħar jiem ġiet imnedija wkoll kanzunetta uffiċjali bi kliem ta' Joe Julian Farrugia u mużika ta' Elton Zarb bl-isem ta' Aħna Malta u fiha tiġbor uħud mill-aqwa talent lokali. Waqt li 3 ijiem tal-avvenimenti huma b'xejn wieħed irid jirriserva l-biljetti minn fuq is-sit showshappening.com.